il-messaġġi li rċeviet 50 sigħat fuq il-wall tagħha ta' Facebook kollha jiġdu l-istess kelma li dak li seħħ l-erba fraħal ġdid kien miraklu. Katja Merċija, om ta' 24 sena mill-Vgura, tista' tgħid li qed tgħix minn ġdid. Hija taħdem bħala LSA iżda bħal kull nhar ta' erba fil-ħamsa ta' awwar nofsinhar kienet fi triqet għalejn l-università fejn hemmhekk qed tagħmel kors għall-għaliema. Is-soltu magħha fil-karozza jkollha lill-binta Kristina ta' 4 snin. Iżda l-erba iddeċidiet illi toħodha id-daycare center minn flok toħodha magħha l-università. Ħadtha nursery dakinhar il-bieraħ. Eżatt, 5 minutes qabel għax il-Vgura stess. Katja kienet qed issuq il-karozza tagħha Toyota Station Wagon fit-triq Kordin, meta kif waslet fit-tarf tan-niżla magħrufa bħala tal-Moskeja, seħħ l-inċident illi kull min raħ ħaseb illi seta kien fatali. La kont niżla triq tal-Mcast u ftit metri qabel il-kantuniera ġi kont għadna fil-biċċa dritta. Kont qiegħda nsuq dej trakk u ħaġa niftakar nara r-rota ta' quddiem ġejja l-karozza tiegħi. It-Toyota litteralment spiċċat aktar minn nofsa taħt it-trakk bin-naħa ta' fejn kienet Merċija u wara fejn is-soltu jkun hemm it-tifla maffeċ u n-naħa tal-passiġġier mafus mal-barrier tal-ħadid. Iżda Katja irnexxiela toħroġ mit-tifrik. Wafqu żewġ iġġielu kien hemm tfajla, fetħu l-bibien tan-naħa tal-passiġġieri u ħriġt ma nafx. Ma nafx kif għamel ġajt, jiġifieri, karozza taf ġiet fuqi. Soltu meta tara xi ħaġa hekk jikollhom joħorġuh il-dak li jkun, sa jinaħriġ nimxi. Miraklu sew. Għalkemm għandha 4 snin, it-tifla taf x'ġara għaliex ftit wara l-inċident għaddiet minn hemm. Kien vera qoli biss. Mama raġel ma miġġa karozza. Iskuter kien tara tiegħi baqgħu twal, dak baqgħu żmien, għax daw plastik. Ma poċċi ħarret imkisra. Tgħid illi lill-omma tħobba ħafna. Nħobbok mami.